toqgħodux tagħtu każ l-istejjer qarrieqa spinjati mill-gvern u mill-media houses ħbib tiegħu, il-Partit Nazzjonalista se jiddeċidu fl-aħjar interess tal-partit u tal-partitarji kif se juża il-każini tiegħu. U tafu għaliex nistgħu nagħmlu hekk? Għax il-każini tagħna huma tagħna, aħna xtrajnihom, il-partitarji xtrawhom minn flushom, aħna ma sraqnihom lil ħadd. Fejn nistgħu ma nbijgħux każini? Maħniex se nkunu qed inbijaw każini. Fejn għandna ftehim li diġà marbutin irridu nonoraw dak il-ftehim. Imma li hu żgur illi kull każin għandu potenzjal akbar minn kif qed jintuża llum. U rridu nassiguraw illi kull każin nużawh bl-aktar mod effiċjenti possibbli, bl-aktar mod produttiv possibbli, bl-aktar mod li jista' jħallilna idejat ġodda minn nies li jkunu qegħdin joperaw fih, imma wkoll finanzi oħra biex aħna nkunu nistgħu noperaw lil dan il-partit.